Bil-budget li tħabbar għas-sena d-dieħla il-pensjonanti se jaraw l-akbar żieda li qatt ħaddu fil-pensjonijiet f'sena waħda. B'din id-disa żieda konsekuttiva fuq 100,000 pensjonant se jaraw żieda ta' 15 euro fil-ġimgħa li ammontaw għal 780 fis-sena bil-kola inkluża. Madwar 10,000 pensjonant li twildu qabel l-1962 ukoll se jibdew jieħdu żieda oħra ta' 4 euro fil-ġimgħa, apparti iż-żieda fil-pensjoni biex tagħmel tajjeb għall-anomalija tal-passat. Ma dan il-pensjonanti li jibbenefikaw mill-pensjoni tar-Romol ukoll se jaraw żieda addizzjonali fuq dik diġà imħabbra. Minn din iż-żieda addizzjonali se jgawdu madwar 7,000 armel u armla. Il-Ministru għall-Finanzi ħabbar ukoll kif il-pensjoni tar-Romol mhux se tibqa' taxxabli għal dawk ir-Romol li jkunu għadhom malqux il-61 sena. Il-budget għall-2024 se jara li jimplementa mill-ġdid aktar titjib għal pensjonanti tas-servizz. B'kollox madwar 6,000 pensjonant b'din il-faxxa se jgawdu minn żieda ta' 200 euro f'pensjoni tas-servizz li ma jiżdiedx għal fini tal-pensjoni tas-Sigurtà Soċjali. F'dan l-isfond qed jittiebu l-eżenzjonijiet mit-taxxa li applikaw għal pensjonanti li għandhom 61 sena jew aktar, dan b'tali mod li jkunu inklużi fl-ammonti eżistenti iż-żidiet imħabbra. Intant madwar 16,000 persuna li ma jikkwalifikawx għal pensjoni minħabba in-nuqqas ta' ħlas ta' bolol se jgawdu wkoll minn żieda ta' 50 euro fil-bonus li huma intitolati għalih biex bekk jingħataw sa massimu ta' 600 euro. Il-budget tas-sena d-dieħla se jaraw wkoll li jibqa' jinċentiva l-anzjani li jgħixu fil-komunitajiet Maltin u Għawċin. Fil-fatt lotja għal dawk li għandhom aktar minn 80 sena se tkun qed titla' għal 450 euro fis-sena. Dawk li għandhom bejn 75 u 79 sena lotja se tkun qed titla' għal 300 euro fis-sena. Minn din il-miżura se jgawdu 48,000 anzjan b'nefqa totali ta' 16 miljun euro. Se jingħataw żieda oħra wkoll dawk li jibbenefikaw mill-miżura tal-Carer at Home li minn Jannar tas-sena d-dieħla se tiżdied b'1,000 euro għal total ta' 8,000 euro fis-sena. Mill-att infrastrutturali se jsir investiment massiġġ ta' 2.3 miljun euro favur tisbieħ fis-swali u ċentru terapeutiku fir-residenza San Vincenz de Paul. Se jsir investiment ukoll ta' 1.6 miljun euro biex jinqalgħu mill-ġdid numru ta' wards fl-istess residenza fost oħrajn.